f'dal aħħar ġimagħtej inqabad fi traffiku inti. Mela għandha xi ħaġa differenti ma' ħadd ieħor, u żgur naqbad fit-traffiku. Mela le. U laħas ma rikoxxix lew it-traffiku u dik il-biċċa xogħol li rikonoxxejt lew it-traffiku. Iva nafu. Bil-fors li ħafna affarijiet wieħed jagħmel, però ma tistax tagħmel mirakli f'daqqa. Ma tirrikonoxxix li fl-aħħar ftit jiem, ftit ġimgħat, ftit xhur il-traffiku żdied allura l-gvern falla fil-kontroll tal-sistema tat-traffiku u maneġment tat-toroq f'Malta? L-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu kif qed huwa trasport pubbliku. Hija minn dan l-istudju kien joħroġ ċar li waħda mill-problema li ħolqod dal-problema li xxiftjaw nies il-karozzi tagħhom kien trasport pubbliku il-poplu Malti huwa ċiter fil-fiduċja. Millux ħareġ issa il-white paper dwar il-konġestjoni tat traffiku u l-ħinijiet tal-iskejjel u kien hemm oppożizzjoni qawwija għall proposta tal-Gvern li ħarġet mill-Ministeru tal-Edukazzjoni dwar li biex tissolva l-problema tat traffiku għandhom jibdew l-iskejjel sija kmieni. L-ewwel nett x'inhi reazzjoni tiegħek jekk taqbilx jekk taħsib xi ħadd issolva għaliex tibda l-iskejjel iktar kmieni. L-ewwel nista' ngħidlek hu l-edukazzjoni għalina importanti, għal dal-Gvern hija importanti ħafna. Dik hija white paper ħarġet mill-Ministru tal-Edukazzjoni, wieħed jistenna reazzjoni tal-poplu, mbagħad aħna min-naħa tagħna nagħtu l-għajnuna teknika biex naraw. Ifri tisma' l-poplu, jara xi l-poplu, xi huma l-idejat tal-poplu, nieħdu minn hemmhekk u mexxu quddiem. Kont konsultat jekk bil-white paper jew x'ħajħroġ fiha? Isma' jiena li nista' ngħid li nagħtu l-għajnuna aħna, jiena ħallu l-poplu ħajjat il-feedback. Issa ismu konsultazzjonijiet u mbagħad minn hemmhekk aħna bħala it-trasport nagħtu l-feedback tagħna u naraw x'inhuma u biex quddiem. Taqbel magħha? Ħalma minna l-istess fuq ir-rotot kif għamilna l-mod tar-rotot. Taqbel magħha l-aħħar mistoqsija. X'naqbel ma' xi. Taqbel li dik hija l-unika soluzzjoni, ċoj li għandha l-iskejl għandhom jinfetħu aktar kmieni? Issa nistennew il-poplu, naw xeddu l-poplu. L-opinjoni tiegħek bħala Ministru. L-opinjoni tiegħi nisma' l-poplu bħalma mit fir-rotot l-istess smajt il-poplu rajt xrid u mbagħad għamilna, jien nisma' l-poplu nara xi rid u mbagħad minn hemm Dik mhux opinjoni imma qed insaqsek għall-opinjoni tiegħek. Mela l-opinjoni tiegħi ma nismax il-poplu, jien l-opinjoni tiegħi nisma' l-poplu. Nisma' l-poplu xi rid, il-konċernat kulħadd u hemmhekk Dik mod kif ħataħdem jekk fuq l-opinjoni jekk taqbilx l-iskejl għandhom jinfetħu sija kmieni. Dak il-mod differenti kif jsir qabel u llum. Illum nisummu l-poplu mbagħad niddeċiedu wara jkun għamel il-poplu u l-feedback lafet qabel kienet li jagħmel li jrid, jekk m'għandha jrid, il-poplu ma tix kasu aħna le. Aħna f'kull ħaġa tindaħlu jien il-poplu u nara l-affarijiet. Naħseb dik l-aħjar. Ministru tat-Trasport mingħajr opinjoni, Ministru.